Minkejja li provajati x'jifhem illi mu qed isir xejn fil-proprjetà tiegħu il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela se jkun qed jaqla mill-erwaq tagħhom siġar indiġeni mill-villa fl-ODZ li għandu fis-Sejtun. Dan ġie żvelat mis-sit The Shift News fejn spjegaw illi Abela ingħata permess mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi biex jaqla 20 siġra matura ta' żebbuġ mill-proprjetà tiegħu kif ħsiebu jiżviluppa villa moderna. Is-siġar se jkun qed ipoġġihom f'post ieħor fuq l-istess proprjetà filwaqt li jiżra s-siġar ta' ċitru u jaqla l kollox siġar tal-jukka li huma invażivi. Din hija l-istess proprjetà illi f'Marzu tal-2022 fl-eqqel tal-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali, Times of Malta kienet irrapportat illi Robert u Lidja Abela kienu qed jikru għal xi Russi li applikaw għal ċittadinanza Maltija. Dan mingħajr ma kienu verifikaw jekk qatt għexu fil-proprjetà tagħhom jew le. Dokumenti uraw isfet fuq l-abjat illi l-kopja Abela kienu krow il-villa lil żewġ persuni minn Mosca bl-isem ta' Alexej u Natalja. Madankollu, meta l-ġurnalisti marru jżuru lil din il-proprjetà, kollox kien jindika illi kien ilu ma joqgħod xi ħadd fiha. Bil-villa tkun fi stat ta' abbandun filwaqt li l-ġirien kienu saħħu illi kienu ilhom ma jaraw lil xi ħadd jgħix fiha snin twal. Dak iż-żmien, id-dita legali ta' Abela kienet isservi bħala aġent għall-applikanti tal-beħ tal-passaporti. Tajjeb wieħed ifakkar illi skont Robert Abela u kien idaħħal kirja ta' 1500 euro fix-xahar għal sentejn minn fuq din il-proprjetà. Il-villa ta' Abela għadha miżawda b'dubju misteri sansitra kif ġiet akkwistata. Skont il-Malta Today, il-proprjetà nxtrat mill-kopja Abela lura fl-2017 għal prezz bargain ta' 600,000 euro. Is-sidien preċedenti kellhom problemi kbar biex jiżviluppaw il-proprjetà iżda l-permessi bdew joħorġulhom 3 xhur qabel xtra Robert Abela. Dak iż-żmien Abela kien iservi bħala l-avukat legali tal-Awtorità tal-Ippjanar.